jistaqsi kull nhar ta' ġimgħa fid-9:20 ta' filgħaxija fuq One. Wara li l-Kunsill Lokali ta' Ħalluq għajna ta' fondi bħala parti mill-kompetizzjoni annwali tal-Ġimgħa Ewropea għall-Mobilità, l-anzjani ta' Ħalluq u Ħalfarrut se jkunu jistgħu jibbenefikaw minn van tal-elettriku li jwassalhom fil-postijiet fejn ikollhom bżonn imorru. Dan tħabbar mill-Ministru għat-Trasport, l-Infrastruttura u x-Xogħlijiet Pubbliċi Chris Bonnet u s-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Elsin Zarafa Civelli fil-preżenza tas-Sindku ta' Ħalluq John Xkembri u l-Kunsilliera. Il-Kunsill Lokali ta' Ħalluq għajna ta' għotja ta' 50,000 euro minn Transport Malta biex iwettaq din l-inizjattiva bħala parti mill-kompetizzjoni annwali tal-Ġimgħa Ewropea għall-Mobilità. L-għan tal-kompetizzjoni kien li tiffinanzja miżuri permanenti ta' mobilità sostenibbli. Il-Ministru Chris Bonnet faħħar id-dedikazzjoni u l-viżjoni tal-Kunsill Lokali ta' Ħalluqa fl-implementazzjoni ta' din l-inizjattiva. Permezz tal-European Mobility Week ħareġ dan il-proġett mill-Kunsill Lokali ta' Ħalluqa illi jagħmel ħafna sens għax inti ħajkollok l-użu ta' vettura elettrika, allura ħannaqsu it-tniġġis mit-toroq, ħannaqsu l-użu tal-karozzi u l-anzjani se jkunu jistgħu jużaw dan il-van biex jagħmlu l-qaddi ta' kuljum tagħhom ġewwa Ħalluqa. Is-Segretarju Parlamentari Elsin Zarafa Civelli faħret l-impenn tal-Kunsill li jara fil-benefiċċju ta' din il-kompetizzjoni għall-lokalità u r-residenti tiegħu. Il-Kunsilli Lokali jibqgħu jkunu ta' spalla għajnuna għall-anzjani u l-persuni vulnerabbli, hekk kif issa anke l-Kunsill Lokali ta' Ħalluqa ingħaqad ma' ħafna kunsilli lokali oħra madwar Malta u Għawdex li qegħdin joffru trasport b'xejn għall-anzjani u l-persuni vulnerabbli biex jagħmlu il-qadi tagħhom ta' kuljum. Is-Sindku ta' Ħalluqa John Xkembri qal li dan is-servizz se jservi ta' eżempju għal passi aktar sostenibbli f'komunitajiet oħra.